Il-membri tas-saħħa fih dan l-Aġenzija Appoġġ li jaħdmu f'diversi sptarijiet u komunitajiet f'Malta u f'Għawdex ħadmu id fit biex jippubblikaw ktieb tar-riċetti bilan li jiġbru fondi għal tfal li huma l-aktar fil-bżonn. Bidħul ta' 10 euro mill-beħ ta' ktieb bl-isem tal-ikla it-tajba se jmur kollu għall-Appoġġ Children's Fund li twaqqaf fl-2003 għal tfal li jkollhom bżonnijiet immedjati f'każijiet fejn il-ġenituri jew dawk li jieħdu ħsiebhom ma jkunux jistgħu jipprovdu għalihom. Kif spjegat l-assistent direttur tal-Aġenzija Appoġġ Remenda Borġ Grek. Propju l-ħaddiema soċjali tas-servizz tas-saħħa ħarġu b'din l-inizjattiva li jagħmlu ktieb tar-riċetti, inizjattiva verament sabiħa ovvjament li apparti x-xogħol tagħhom li huma jagħmlu mal-familji fil-komunità u anke mat-tfal, ħarġu dan il-ktieb tar-riċetta li ħajkun għall-bejgħ u propju l-beħ kollu tiegħu ħajkun qed imur għaċ-Children Funds. Il-Ministru għas-Solidarità Soċjali Michael Falzon spjega li huma eluf it-tfal li bbenefikaw minn dan il-fond li permezz tiegħu fost oħrajn jingħataw ikel, mediċini, uniformijiet, ħlas għal ħarġiet tal-iskola, visti għand konsulenti jew anke trattamenti speċjalizzati u li għal daqstant jeħtieġ li jibqa' ħaj biex ikun it-tama għal dawn iċ-ċkejknin. Il-Children's Fund huwa fond li minnu biex ngħidlek jibbenefikaw jisu madwar 300 tifel. Huwa fond imexxi fih dan l-appoġġ, huwa fond li jagħmel tajjeb għal ċertu bżonnijiet illi nqalgħu minn żmien għal żmien fejn hemmhekk allura r-rispons huwa aktar qawwi. Wieħed jawgura li jkollna aktar inizjattivi minn dawn li jkunu ta' suċċess. Il-ktieb qed jinbieħ mill-ħwienet tal-Kotba f'Malta u f'Għawdex.